Malta se tingħaqad fil-Koalizzjoni Globali għal Ġustizzja Soċjali li titmexxa mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol dan tħabbar fi stqarrija mis-Segretarjat Parlamentari għad-Dialogu Soċjali fejn tqal li pajjiżna flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej u l-Istati Uniti se jippromovu t-tisħiħ tal-ġustizzja soċjali għal ħaddiema. Lan ta' din il-koalizzjoni huwa fost l-oħrajn li jkomplu jinħolqu impjiegi aktar dinjetużi u jitnaqsu l-abbużi fuq il-postijiet tax-xogħol. Dan il-pass ifisser li pajjiżna se jkompli isaħħaħ id-dialogu soċjali anke b'mod internazzjonali għal ġid tal-ħaddiema Maltin u Għawġin. B'reazzjoni għal din l-aħbar, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul għal Moa News li bħala forum fih se jinħolqu aktar inizjattivi tanġibbli għall-impjiegi aktar deċenti. Bħala pajjiż għall-ewwel darba din ħattina l-opportunità illi nkunu madwar il-mejda tad-diskussjonijiet flimkien ma' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea u pajjiżi ġganti bħall-Istati Uniti fejn hemmhekk jiġu mfassla liġijiet biex inkomplu nsaħħu il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema noħolqu xogħlijiet diċenti, pagi aħjar. U allura bħala pajjiż issa rridu nieħdu l-aħjar minn din l-opportunità biex insaħħu id-dinja tax-xogħol tagħna.